Nhar il-ħadd 12 ta' Jannar se ssir edizzjoni oħra ta' Festa Ċitru, l-ewwel waħda taħt il-President Miriam Spiteri de Bono. L-edizzjoni ta' din is-sena se tkun akbar u aktar varjata minn qatt qabel, kif il-Palazz ta' Sant'Anton se jinbidel f'atmosfera ideali għal ħarġa għall-familja kollha. Id-dettalji dwar din l-edizzjoni nataw waqt attività ta' tuħ tal-lumi u l-arinċ mit-tfal tal-Optimist Club of Malta fil-preżenza tal-President. Ġie spjegat li fl-edizzjoni ta' din is-sena mhux biss se jinbih iċ-ċitru prodotti magħmula fil-kċina tal-Palazz ta' Sant'Anton mill-lumi u l-arinċ, imma wkoll se jkun hemm divertiment, għana u ikel tradizzjonali kif ukoll prodotti artiġjanali. Se jkun hemm il-parteċipazzjoni tal-aqwa talent lokali fosthom il-kantanti Fabrizio Faniello u Glenn Vella u gruppi tal-għana akkumpanjati minn Joe Michael Aydin. Il-Festa Ċitru il-ħadd 12 ta' Jannar tibda mid-9 ta' filgħodu. U importanti li nnotaw din ser tkun il-Palazz ta' Sant'Anton. Ġifieri mhux fil-ġnien ta' Sant'Anton, il-ġnien pubbliku, il-Palazz ser tkun fid-drive tal-Palazz u fil-bitħa tal-Palazz. U taħt l-arkati li għandna fil-Palazz. U ovvjament hija attività l-ewwel waħda tas-sena b'risq il-Malta Community Chest Fund.